Mela, il-Ministru Bonnici l-biraħ allega li l-oppożizzjoni taqbel li f'Malta hawn ir-rule of law. Taqbel ma din il-frażi ma dan l-statement? Jiena naħseb il-Ministru Bonnici qed jgħix f'pajjiż differenti minn dak li qed ngħixu fih aħna. Qed jisma' aħbarijiet differenti, mhuwiex qed isegwi dak li qed ngħid, mhuwiex qed ikun preżenti il-Parlament, mhux qed jisma' l-istqarrijiet li qed nagħmlu. Mhux qed jifhem illi meta aħna qed nitħattu fuq il-vitals u l-kuntratti oxxeni illi dan il-gvern ta' lil-barranin fuq is-settur tas-saħħa fejn l-isptarijiet tagħna ingħataw bix-xejn għal 90 sena u iktar biex l-istruttura li għamlu qiegħda intiża biss biex tfalli ħalli xi ħadd jagħmel il-flus minnha, jifhem illi dik mhix korruzzjoni, jifhem illi jekk ma jittieħdux passi hemmhekk, allura da qed jifhem illi aħna kuntenti illi min għamel il-ħażin jibqa' mingħajr konsekwenza. Il-Ministru Bonnici mhux qed jifhem illi meta qed nitħattu fuq l-Università Amerikana ta' Malta, mhux qed jifhem illi meta jkollna xi ħadd fil-gvern li jagħti art għal skopijiet biss ta' spekulazzjoni. Meta la università, la kulleġġ, la iskola u laqqas biss hija mqar kindergarten, in-nies li tawa, qed jifhem illi aħna qed ngħidu illi dak huwa tajjeb. Mhux qed jinduna illi aħna qed ngħidu illi huwa kundannabbli huwa oxxen u li jridu jittieħdu il-passi kollha ħalli min qed jagħmel hekk lil pajjiżna isofri il-konsekwenzi. Il-Ministru Bonnici qed jinsa illi aħna għadna wkoll illi huwa l-gvern illi r-reputazzjoni ta' pajjiżna li fuqha tiddependi is-setturi kemm tas-servizzi finanzjarji kif ukoll tas-servizzi kollha li għandu x'jaqsmu mas-settur tal-gaming, tal-assikurazzjoni, tal-avjazzjoni, jiddependu mir-reputazzjoni tajba ta' Malta. Il-gvern wara ieħor nazzjonalista ikkrea, iddefenda, ħoloq, kabbar u issa 50 snin dan il-gvern qed joħnoq, qed joqtol u ħajkollu konsegwenzi kbar. Il-Ministru Bonnici mhux qed jifhem, jew qed jinsa, jew qed imur barra pajjiżna u ma jgħidx illi aħna f'Ottubru fil-Parlament għadna testwalment illi biex insalvaw l-istituzzjonijiet tagħna irid mill-ewwel jirriżenja l-Kummissarju tal-Pulizija, irid jirriżenja jew jitneħħa l-Avukat Ġenerali. Irridu jgħaddu l-liġijiet fi żmien 6 xhur biex issaħħu l-istituzzjonijiet f'pajjiżna. Trid tissejjaħ tirranġa il-konvenzjoni kostituzzjonali ħalli dak kollu li hemm bżonn illi jgħaddi biż-żewġ terzi, inkluż l-għażla tal-Kummissarju u tal-Avukat Ġenerali iseħħu b'mod immedjat. Il-Ministru Bonnici nesa jew qed jagħżel li jinsa jew qed jgħid kelma boħra meta jipprova jissuġġerixxi li l-Partit Nazzjonalista jew li jiena b'xi mod qed nikkondividu dal-aġir tal-Gvern. Mhuwiex minnu. Ili ngħid għal xhur illi dan mhuwiex pajjiż normali. Ili ngħid għal xhur illi dan il-Gvern huwa korrott mill-qiegħ tiegħu. Hija l-unika raġuni illi jiena ħriġt tal-politika illi ma nistax noqgħod kwiet, ma nistax noqgħod bil-qiegħda, ma nistax ma nitkellimx meta nara il-pajjiżi f'dan l-istat. U allura lill-Ministru Bonnici nistiednu illi minnu fih x'ħin jiġi Malta, jew nagħmlu dibattitu l-Parlament, jew nintaqgħu, jew jibda jieħu l-passi kollha neċessarji biex verament jekk irid il-ġid il-Malta irid jibda minnu fih isewwi dak li hemm ħażin. Ministri li huma taħt investigazzjoni ma jibqgħux f'posthom. Uffiċjali għolja f'Kastilja illi fuqhom hemm investigazzjoni ma jibqgħux f'posthom. Il-Ministru Bonnici jekk irid imur jiddefendi l-pajjiżna jagħmel kif qed nagħmel jien, kif qed jagħmel il-partit, kif qed jagħmlu l-membri parlamentari Ewropej tagħna illi qed jagħmlu minn kollox biex jiddefendu lil pajjiżna. Hekk missu jagħmel il-Ministru Bonnici u mhux b'xi mod jindika illi l-Partit Nazzjonalista jew li jiena b'xi mod qed nikkondona qed b'xi mod nagħti ċertifikat lil dan il-Gvern. Iżgur li ma rridx li jiskatta l-artiklu 7. Dak ifisser rovina għal Malta, dak ifisser rovina għal pajjiżna, dak ifisser rovina għal uliedna. Imma biex ma jiskattax dak l-artiklu, irrid il-Gvern jieħu l-passi, irrid il-Gvern minnu fih jagħti s-sinjali.
Irridu aħna l-oppożizzjoni inġelu lill-gvern ġewwa pajjiżna illi dak illi għandu jsir biex issaħħu l-istituzzjonijiet jagħmilhom mill-ewwel. Ħadd huwa ola mill-liġi, ħadd u rridu nuru lid-dinja kollha illi ħanibdew nieħdu l-passi millum. Il-bqija dak kollu li jgħid il-Ministru Bonnici mhuwiex sa jitwemmen.